Deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami kien ordnat mill-awtorità li ppjanar biex ineħħi l-illegalitajiet li jagħmel fil-famuża proprjetà tiegħu fil-Gargur. Żvelat dan l-orizzont fil-faċċata tal-ħarġa tal-ħamis. Fenekadami dejjem ċaħat li kellu l-legalitajiet u saħansitra rebaħ libel fil-qorti kontra One News li żvela l-istorja. Iżda jirriżulta li eventwalment għamel applikazzjoni biex jissanzjona l-illegali u minn dak ir-rappurtat fl-orizzont jirriżulta li l-awtorità tal-ippjanar qaltlu li jrid ineħħi dak li jagħmel bla permess u kontra r-regoli għal żoni ODZ biex imbagħad tkun tista' tikkunsidra passi oħra. L-awtorità qaltlu li jrid irressaq pjan ta' kif se jneħħi l-legalitajiet li għandu fuq is-sit u jġibu skont il-politika tal-awtorità għal żoni ODZ. Jirriżulta li l-applikant, jiġifieri Fenekadami, iddikjara li se jkun qed jikkonforma ruħu ma' din it-talba. Biex issa Beppe Fenekadami nnifsu ammetta bl-illegalitajiet. Kien fl-aħħar ġimgħat li kien irrappurtat fil-medja kif l-eks viċi kap tal-Partit Nazzjonalista qed jipprova jillegalizza dak li jagħmel fil-palazz tiegħu fil-Gargur kontra r-regoli tal-awtorità tal-ippjanar. Il-case officer tal-awtorità tal-ippjanar propona li dak li Fenekadami rrid jissanzjona ikun irrifjutat. Xi ħaġa imbarazzanti għal Fenekadami li dejjem insista li ma kellux problemi. Ir-rapport tal-case officer jgħid li Fenekadami biddel art agrikola bħala parti mill-ġnien tiegħu kontra l-pjan strateġiku għaż-żona. Fenekadami rrid jissanzjona wkoll ix-xogħol li jagħmel biex spiċċa bis-swimming pool ikbar milli jippermettu r-regoli u passaġġi wesgħin ukoll kontra r-regoli. Din kienet deskritta bħala l-iktar parti problematika tal-applikazzjoni. B'din il-parti tinsab barra ż-żona tal-iżvilupp, jiġifieri ODZ, u fi smigħ tat-Tribunal tal-Awtorità inġibdet l-attenzjoni dwarha iktar minn oħrajn. Anke l-ERA, l-Awtorità Maltija r-Riżorsi, oġġezzjonata għall pjan ta' Fenekadami u l-istess il-Kumitat għall-Agrikoltura. B'reazzjoni, il-Partit Laburista qal li l-fatt li Fenekadami intalab ineħħi l-legalitajiet li għandu, inkluż f'żona ODZ, jikkonferma kemm kien jipprova jqarraq meta jisforza biex jagħti impressjoni li kellu kollox skont il-liġi. Il-Partit Laburista qal li l-ebda legaliżmi ma jneħħu l-fatt li Fenekadami u wisq aktar il-Partit Nazzjonalista mhuma kredibbli meta jitkellmu li jridu jħarsu l-ambjent inkluż dak f'ODZ.